Il-Gvern, il-Kummissjoni Ewropea u l-Bank Ewropew għall-Investimenti firmaw ftehim li bih iġġeddet l-SME Initiative, skema li tipprovdi garanziji fuq self li jsir għall-investimenti mill-kumpaniji ta' daqs u medju. Il-ftehim ġie ffirmat fost oħrajn mis-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia, mid-Direttur tal-Bank Ewropew għall-Investiment u mir-Rappreżentant tal-Kummissjoni Ewropea li tmexxi il-Fond tal-Investiment Ewropew. Għal din l-iskema l-Gvern se jalloka 7 miljun euro minn fondi Ewropej li se jintużaw bħala garanziji fuq self li l-kumpaniji jieħdu mill-banek. Dan wara li l-iskema li tħabbret 3 snin ilu b'valur ta' 15 miljun euro tant kienet suċċess li nħatfet kollha. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia spjega kif din l-inizjattiva se tkompli titħaddem permezz tas-sem ta' żewġ banek lokali. Biex ngħinu banek lokali fosthom il-Bank of Valletta u l-BNF ikollhom il-fondi apposta biex ikunu jistgħu jisilfu lill-SMEs lokali, SMEs Maltin u Għawċin. Dan biex ikomplu jikbru jħadmu aktar nies u jkomplu jiżviluppaw u jimirħu l-qoddim. Id-Direttur tal-Fond ta' Investiment Ewropew Hubert Cotton jaqale kif kien is-suċċess tal-aħħar 3 snin li wassal biex tittieħed id-deċiżjoni li jingħataw 7 miljun euro oħra għal din l-iskema. And this success made us confident that we need to support this industry further. And this is why also based in this partnership with the managing authorities of Malta, we have decided to top up this initiative in the spirit of the growing economy and to ensure that in this growing economy the SMEs indeed have an opportunity to grow as well. Ġi spjegat kif dan il-finanzjament b'total ta' 22 miljun euro se jsarfu f'total ta' madwar 90 miljun euro fl-ekonomija Maltija.